Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' jżomm għalih ir-rati li bihom se jkunu qed jolew il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fil-waqt li baqa' jiġġustifika d-deċiżjoni li ħa l-Gvern tiegħu, Gonzi qal biss li l-kontijiet jistgħu jkunu ftit ogħla minn Ottubru tas-sena l-oħra. Dan fil-waqt li baqa' ma tax spjegazzjoni dwar il-mod li bih qed jinxtara ż-żejt u fil-waqt li ftaħar bl-10 miljuni li se jagħti f'għajnuna ma semma xejn dwar il-85 miljun aktar li se jkun qed jiġbor mill-kontijiet. F'diskors ta' satej Lorenz Gonzi naqas li jagħti spjegazzjoni tal-wedi ripetuti li għadhom ma twettqux ewlenija fosthom tkun it-tnaqqis l-income tax. Ir-replika fil-Parlament kienet okkażjoni oħra li Gonzi uża biex ifaħħar mill-ġdid lill-Ministru favorit tiegħu Tonio Fenech. Fil-waqt li qal li jrid jiġġieled kull forma ta' korruzzjoni, naqas li jwieġeb il-mistoqsijiet li sarulu mill-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-każ Tonio Fenech. Fuq kollox fid-diskors ta' Lorenz Gonzi spikkaw il-kliem u l-aġġettivi li juża biex jattakka lil kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Ma stennejx mill-kap tal-Oppożizzjoni dat tip ta' atteġġament. Ma it's not done. It's not done. Da, Mr. Speaker, fil-politika da. Fil-politika ma tagħmilhomx tal-affarijiet. It-tnejda. Għaddew 24 sija li ma ħareġ taħmar fuq din l-dikjarazzjoni, Mr. Speaker. Għal-ħin twil Lorenz Gonzi tkellem dwar il-kumpanija ġdida li se tiftaħ f'Malta fil-waqt li wera sodisfazzjon tenna l-weda li dan l-investiment se joħloq 350 impjieg fuq medda 4 snin. Fi kliemu dan hu suċċess kbir għax dawk it-tfal li llum għandhom 10 snin la jikbru se jsibu xogħol ma' din il-kumpanija. F'okkażjoni waħda ta' ftit minuti il-Prim Ministru semma l-problema ewlenija tal-għoli tal-ħajja u qal li żieda li ngħata hija għolja. Tkellem ukoll fuq l-isfida tat-tibdil fil-klima waqt li ma ħareġ b'ebda soluzzjoni biex jindirizza il-problema tat-trap iswed.